Fil-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi komplew ikunu identifikati u konfermati n-nies li attendew għall-laqgħat tal-Partit Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali dwar ir-roadmap tal-enerġija li ma' persuni imbagħad spiċċaw f'postijiet importanti fil-proċess tal-għażla tal-Power Station tal-Electrogas. Ix-xut ewlieni kien David Gallia, ex-uffiċjal tal-Enemalta u l-persuna li kien jattendi l-laqgħat tal-Partit Laburista dwar l-enerġija qabel l-elezzjoni tal-2013 u li wara kien maħtur biex imexxi il-proġett tal-Power Station tal-Electrogas. Fil-bidu tax-xhieda tiegħu Gallia qal li xtaq jagħmel dikjarazzjoni li fiha sostna li hu diżappuntat għal mod kif qed ikun trattat b'attakki aggressivi u personali. Id-deputat nazzjonalista Carola Aquilina intervjena u qal li hu ma jtollerax min ikun strument u parteċipi fil-korruzzjoni. Gallia kien mistoqsi għaliex il-kumpanija tiegħu Beat Limited għandha uffiċċju f'Dubai, iżda d-deputati laburisti oġġezzjonaw għal din il-mistoqsija. Huwa wieġeb li għandu konnessjoni u s-sieħeb tiegħu fin-negozju kien ċertu Philip Tabone. David Gallia qal li viċin dan l-uffiċċju f'Dubai hemm il-Golden Mile u hemm ukoll Nur Bank li kellhom konnessjoni ma' Electrogas. Huwa qal li hu m'għandux konnessjoni ma' Nur Bank u sostna li sar jaf mill-gazzetti li Nur Bank għandu x'jaqsam ma' 17 Black. Ix-xut qal li jaf mill-gazzetti wkoll li 17 Black ta' Jorgen Fenech. Muri kopja ta' ċek ta' 5 miljun euro pagabli l Jorgen Fenech, ix-xut qal li sa fejn jafu ma kellux x'jaqsam ma' Nur Bank u kien muri wkoll kopja ta' ċek ieħor pagabli l Jorgen Fenech u qal li qatt ma kellux x'jaqsam mal-pagamenti. David Gallia qal li kien ipprepara dokumenti ta' analiżi finanzjarja għal Partit Laburista iżda llum m'għandux kopja tagħhom. Dwar filmati mxandar fil-2013 fuq One TV fejn der Thomas Leonard, ix-xut ikkonferma li dan kien l-istess persuna li kien attenda l-laqgħa tal-Partit Laburista dwar l-enerġija qabel l-elezzjoni tal-2013. Ix-xut kompla Louis Grech u Joseph Muscat ma kienux preżenti għal xi laqgħa miegħu dwar l-enerġija. Fil-laqgħa tal-PAC parteċipaw id-deputati nazzjonalisti Beppe Fenech-Adami, Carola Aquilina u Ryan Kallus u l-Ministru Owen Bonnici, il-Whip Glenn Bedingfield u s-Segretarju Parlamentari Alex Muscat u d-deputat Laburista Ian Castaldi Paris għall-Gvern.